It-tnejn filgħodu l-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet biex jaġġorna lill-ġurnalisti dwar il-bini tal-Iskola tal-Awra. Din l-iskola li ilha snin biex titlesta kellha tilqa' l-ewwel studenti tagħha s-sena li għaddiet, iżda issa l-Ministru qed jipprevedi li l-iskola tibda tintuża minn Settembru li ġej. Gvern Laburista fl-2013 kellu fuq il-manifest elettorali il-weda li jkompli fuq dak li beda l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, jiġifieri li jibni skola ġdida kull sena. Madankollu tul dawn l-aħħar 7 snin, il-Gvern irnexxielu jibni biss 2 tiskejjel. Waħda f'Ħal Kirkop li kienet ppjanata bil-lest mill-Gvern preċedenti u li damet sentejn oħra biex tlestiet, u dik ta' Marsa Scala li wkoll damet biex tlestiet, biskejjel oħra jingħataw facelift jew estensjonijiet u oħrajn saħansitra jimtlew b'containers flok klassijiet biex jilaħqu maż-żieda fil-popolazzjoni. Intant hekk kif konna fuq is-sit tal-kostruzzjoni tal-Iskola tal-Awra stajna ninnutaw ir-riħa qawwija ġejja mill-miżbla tal-Matab. Staqsejna lill-Ministru tal-Edukazzjoni jekk il-problema tal-immaniġġjar tal-iskart fil-Matab tkunx issolvit sakemm tinfetaħ l-iskola, iżda hu ma tanix indikazzjoni ta' meta se tirranġa din is-sitwazzjoni. Apprezza li jiena l-Ministru tal-Edukazzjoni, jiġifieri iva ma jekk ikun hemm xi domandi dwar edukazzjoni nistgħu weġibhom mod akkurat fejn jidħol waste management li nista' ngħidlek huwa li isiru taħdidiet importanti ħafna f'livell ta' kabinett. Saqsejna wkoll il-Ministru Bonnici jekk l-eżamijiet tal-matrikola O u A-levels għadhomx skedati għal Settembru kif intqal ftit tal-imilu. Il-Ministru jwieġeb li kollox jimxi skont kif tkompli tiżviluppa is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna.